ħobb lil-ħuk, ħenna l-ħuk, ħobb u għader u aħfer lil-ħuk, bħalma inti trid illi ħobbuk, ħobb lil-ħuk. Għax tgħid kontra ħuk, għax tikdeb kontrih u ma tridx tabbih. Għaliex tgħid għalih, taħseb ħażin fih, jekk żbalja u rih. Dal-kmandament tal-Alla u liġi tal-bnedmin, kulħadd jgħidlek sew, jekk ngħinu l-xulxin. Ħobb lil-ħuk, ħenna l-ħuk, ħobb u għader u aħfer lil-ħuk, bħalma inti trid illi ħobbuk, ħobb lil-ħuk. Danu l-qawmien ġdid li Kristu irrid li ngħixuh sikwit, li naħfru l-xulxin inwarbu t-tilwim li ġej mill-ħażin. Dal-kmandament tal-Alla u liġi tal-bnedmin, kulħadd jgħidlek sew, jekk ngħinu l-xulxin. Ħobb lil-ħuk, ħenna l-ħuk, ħobb u għader u aħfer lil-ħuk, bħalma inti trid illi ħobbuk, ħobb lil-ħuk. ħobb lil-ħuk, ħenna l-ħuk, ħobb u għader u aħfer lil-ħuk, bħal